Ġiet imnedija l-wirja tal-arazzi tal-Konkatedral ta' San Ġwan wara li dawn l-arazzi storiċi għaddew minn 16-il sena ta' restawr estensiv barra minn xtutna. Dan is-setta arazzi li kienu ġew ikkummissjonati mill-Gran Master Ramon Perellos meta kien ġie elett fl-1697 kienu ġew esibiti l-aħħar darba waqt iż-żjara tal-Papa San Ġwanni Pawlu II f'Malta fl-1990. Is-set jikkonsisti f'29 biċċa li juru trionf tal-Knisja Kattolika Rumana, xeni mill-ħajja ta' Kristu, 12 l-Apostlu, Ġesu, il-Madonna u anke San Pawl. Il-maġġoranza tal-arazzi kienu bbażati fuq kartun tal-artist famuż Peter Paul Rubens u ntiżġu fi Brussell minn nissieċ Judocus de Vos. L-esibizzjoni tal-arazzi bl-isem ta' A Gift of Glory qed issir biex timmarka l-qofol ta' dan il-proġett ta' restawr li assigura li dawn l-arazzi jistgħu jitgawdew minn ġenerazzjonijiet futuri. Waqt it-tnedija tal-wirja ġinnutat li ftitu mal-Maltin li raw il-Konkatedrali mżejjem dawn l-arazzi, iżdissa kulħadd se jkollu ċans li jara din ix-xena spettakolari. Preżenti kien hemm l-Arċisqof Charles J. Scicluna li nnota kif dawn l-arazzi jiġdu l-fidi tal-Knisja Kattolika, fidi li bħalma ġiet irrestawrata din l-arti għandha tama li tiġi msaħħaħ. Il-President tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Monsinjur Professur Emanuel Aġus, spjega kif dan ir-restawr ġie jiswa mal-1,300,000 € u ringrazzja l kull min kien involut f'din il-ħidma. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici qal li dawn l-arazzi jirrappreżentaw il-quċċata tal-kisba artistika u kulturali fil-livell Ewropew. Fil-fatt huwa qal li restawr tal-arazzi huwa akkwist mhux biss tal-pajjiżna. Dan is-sett ta' arazzi huwa rigal mhux biss il-pajjiżna imma lill-kontinent Ewropew kollu kemm hu, għaliex il-valur imprezzabbli ta' dan ix-xogħol biżżejjed insemmu illi dan sar fuq disinji tal-pittur Rubens, il-pittur famuż rinaxximentali, dan huwa sinjal tal-kobor u sbuħija li fih fihom dawn l-arazzi. U jiena kuntent immens li għal darb'oħra b'ħidma flimkien mal-Knisja li naħdmu id fit bħal aħwa fejn jidħol il-Konkatedral ta' San Ġwan stajna nwettqu din is-sbuħija ta' proġett. Matul it-tnedija sar ftehim li ġie ffirmat bejn il-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan u Alfred Mizzi Foundation li ġenerożament taw donazzjoni ta' €250,000 għat-tisbieħ tas-sala tal-arazzi fil-mużew il-ġdid. Il-wirja se tibqa' għaddejja sal-24 ta' Ġunju li ġej, filwaqt li l-ħadd 7 ta' Mejju se ssir open day bidħul b'xejn biex il-pubbliku japprezza żbuħija ta' dawn l-arazzi.